Bis-sem tal-privat hemm il-ħsieb li fil-Mosta jsiru parkeġġi ġodda fl-istess ħin li jinħolqu iktar spazji miftuħa għall pubbliku. Biex jintlaħaq dan il-għan, Project Malta ħabbret li nhar it-tlieta se toħroġ sejħa pubblika biex tilqa' proposti għal bini ta' parkeġġ jew parkeġġi ġodda fil-Mosta u l-ħolqien ta' aktar spazji miftuħa għall pubbliku. Il-Mosta li t-tieni l-ikbar belt f'Malta ilha għal snin twal bi problema ta' nuqqas ta' parkeġġi. Fi preżentazzjoni lil ġurnalisti, Project Malta tat eżempji ta' modelli u żoni li wieħed jista' jikkunsidra għal proġetti. Bil-perit Paul Borg elenka metodoloġiji differenti li ntużaw internazzjonalment fuq proġetti ta' din ix-xorta. Ħarisna lej Franza, lej Pariġi speċjalment, fejn rajna l-użu ta' taħt it-toroq biex jintuża bħala parkeġġi ta' din in-natura. Project Malta Limited fissret li bil-proġett iridu jintlaħqu numru ta' miri fosthom li jinħolqu spazji miftuħa ġodda u aktar aċċessibbli għal pubbliku wara u bis-switi rotunda tal-Mosta. Intqal li se jkunu kkunsidrati biss soluzzjonijiet li joħolqu mijiet ta' spazji ta' parkeġġ u li kull parkeġġ irid ikun taħt l-art. Giulia Farrugia minn Project Malta spjegat kif hemm ukoll enfasi fuq il-prezzijiet. Ovvjament anka stakeholders ewlenin semmewna kif importanti li soċjalment il-prezzijiet li ser ikunu qegħdin jiġi suġġeruti mill-operaturi u operaturi li finalment jintgħażlu jkunu soċjalment jagħmlu sens. Mhux se nippermettu li jkun hemm ħniżrijiet kif saru forsi fl-imoddi fejn f'parkeġġi ewlenin Mater Dei. Project Malta Limited qed ħares lejn dan il-proġett bħala l-pedament li jixpruna lill-Kunsill Lokali tal-Mosta biex wara li jinbena l-parkeġġ jew parkeġġi ġodda jinħolqu żoni ġodda pedonali fil-Mosta. Ta' min jinnota li tul ix-xhur li għaddew Project Malta Limited nedit sensiela wiesa ta' konsultazzjonijiet ma' msieħba differenti u d-dokument li se jinħareġ nhar it-tlieta jirrifletti l-impenn u bosta suġġerimenti illi saru. Fost dawk ikkonsultati kien hemm l-Arċidjoċesi ta' Malta fejn intlaħaq ftehim li l-Arċidjoċesi tappunta espert jew persuna ta' fiduċja tal-Arċidjoċesi biex flimkien m'espert nominat mill-Gvern iservi fuq bord tekniku. Dan irid jassigura li ma jsir l-ebda ħsara lill-Knisja tal-Mosta. L-istudji li saru sissa juru li kemm il-kwalità tal-blat u kemm il-lokazzjoni fejn qiegħda s-sit ta' wara s-sagristija tal-Knisja, dawn jistgħu daħlu jikopru l-ammont ta' parkeġġ li qed jintalab fl-RFP. Konrad Mizzi, il-Ministru fl-Uffiċċju tal-Prim Ministru sostna li l-proġett tal-Mosta jikkumplimenta l-viżjoni tal-Gvern biex inżidu l-aċċessibilità permezz ta' ħolqien ta' parkeġġi li naqsu traffiku mit-toroq u li nipprovdu aktar spazji miftuħa għar-residenti. Tajjeb li ngħid li se jkun hemm konsultazzjoni pubblika wiesa' fuq dan il-proġett, qed naħdmu flimkien mal-Kunsill Lokali u apparti mill-Kunsill Lokali qed nikkonsultaw ukoll mal-awtoritajiet tal-Knisja. Dan huwa proġett importanti, dan il-mudell se nassiguraw li jaħdem u wara li jaħdem inkunu nistgħu nvaraw aktar proġetti bħalu f'lokalitajiet oħra madwar Malta.